Kemm hawn nies li jbatu mill-pressjoni. Fl-Amerika biss hemm 65 miljun persuna li jbatu mill-pressjoni u nofshom lanqas biss jafu qed jibatu minn din il-kundizzjoni. Fl-Ingilterra hemm 16 miljun li jbatu minn din il-kundizzjoni u 5 miljun oħra li ma jafux li qed isofru mill-pressjoni. L-alkohol u l-junk food żgur li ma jgħinx u għalhekk fid-dinja tal-ispettaklu il-lista ta' artisti jbatu mill-pressjoni ma tispiċċa qatt. Professuri qalu li hemm iċ-ċansis kbar li l-artisti bħal Britney Spears, Paris Hilton u Amy Winehouse ibatu impressjoni għolja imħabba l-ammont ta' junk food u xorb li jieħdu. Ftit ta' snin ilu, l-Ingilterra ħaduha kontra l-ex-player Gary Lineker minħabba li dan kien jagħmel riklam għal crisps. X'nistgħu nagħmlu biex nevitaw din il-kundizzjoni? Jingħad li t-tadamu l-għeneb huwa l-aqwa rimedju naturali għall-pressjoni. Imma biex niddiskutu aħjar, magħna fl-istudio Dr. Frank Farrugia.